fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa bħala ringrazzjament għal grazzja maqluwa, kif ukoll nixtieq li propju illum inżommu fit-talb tagħna u nifsuffragaw ir-ruħ ta' Dun Ġwan Mizzi, saċerdot li għal kważi 40 sena kien ilu jiġi iservi hawnhekk f'dan is-santwarju kull nhar ta' Tnejn u kull nhar ta' Ħamis bħala konfessur kull filgħodu mill-10 sa nofsinhar. U għalhekk ejjew nissuffragaw ir-ruħ għażiża tiegħu. Il-funeral sejjer isir illum fil-parroċċa tax-Xewkija ħajkun immexxi mill-Isqof ta' Għawdex fit-3:30 ta' wara nofsinhar. U nitlobkom kif tant Pellegrini aħna irċevejna l-maħfra ta' dnubietna permezz tiegħu, il-Mulej issa jaħfirlu dnubietu u jilqgħu fil-glorja tas-sema. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew illum nitolbu maħfra għal dnubietna. Illum fid-Djoċesi ta' Għawdex nagħmlu t-tifkira tal-Beatu Piju IX, il-Papa li waqqaf id-Djoċesi ta' Għawdex. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti waħdek qaddis u mingħajrek ħadd ma huwa tajjeb. Għat-talb tal-Beatu il-Papa Piju IX mexxi l-ħajja tagħna biex aħna wkoll nkunu noġbuk bibnek Ġesu Kristu Sidina li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Salamun laqqa flimkien f'Ġerusalemm ix-xjukh ta' Iżrael u l-kapijiet ta' tribujiet kollha u l-prinċpijiet tal-familji ta' Welied Iżrael biex l-arka tal-Patt tal-Mulej itellawhom il-belt ta' David, jiġifieri minn Sion. Inġabru għalhekk madwar is-Sultan Salamun l-irġiel kollha ta' Iżrael. Kien ix-xahar ta' Etanim, is-7 xahar tas-sema, u kien żmien il-festa. U ġew ix-xjuħ kollha ta' Iżrael u l-qassisin refgħu l-arka. U ġarrew l-arka tal-Mulej u t-tinda tal-laqa flimkien ma' kull ħaġa mqazza fit-tinda. Ġarrewhom il-qassisin u l-Leviti. Is-Sultan Salamun u l-ġema kollha ta' Iżrael miġbura madwaru għadu quddiem l-arka joffru sagrifiċċji ta' naċ u baqar li ma kontx issib tarf tgħoddhom. Imbagħad il-qassisin waslu l-arka tal-Patt tal-Mulej f'posta ġo s-santwarju tat-Tempju, jiġifieri fil-post il-qaddis, u qegħduha taħt ġwenħajn il-kerubini, għax il-kerubini kellhom ġwenħajhom miftuħin fuq fejn tqiegħdet l-arka. Hekk li l-kerubini kienu jgħattu huma stess wiċċ l-arka u l-lasti tagħha. Xejn ma kien hemm ġo l-arka ħlief iż-żewġ twavel tal-ġebel imqegħdin hemm minn Mosè meta kien ħoreb. Dawn kienu t-twavel tal-Patt li bih il-Mulej intrabat ma' Welied Iżrael huma ħerġin mill-art tal-Eġittu. X'kien il-qassisin ħarġu mis-santwarju ta' barra, is-sħaba mliet it-Tempju tal-Mulej u minħabba fiha il-qassisin ma tesgħux ikomplu s-servizz tagħhom għax il-glorja tal-Mulej kienet imtliet it-Tempju tal-Mulej. Imbagħad Salamun qal: qiegħed il-Mulej fix-xemx fis-smewiet
immur jitjammar fid-dlam. Għalhekk jien bnejtlek dar fejn tagħmmar, post fejn toqgħod għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ruddu ħajr lill-Alla. Salm responsarjali inwieġbu u wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek ngħidu. U wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Araw, smajna bl-arka f'Efrata, sibnija fil-raba ta' ġaħar. Ħan nidħlu fl-amara tiegħu. Ninxteħtu qudiem il-mirfes ta' riġleħ, ngħidu. U wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. U wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Int u l-arka tal-qawwa tiegħek. Jilbsu l-ġustizzja l-qassisin tiegħek. Jajtu bil-ferħ il-ħbib tiegħek. Minħabba f'David il-qaddej tiegħek twarrabx wiċċ is-sultan il-midlub tiegħek ngħidu. U wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu id-dixxiepli wara li qasmu għan-naħa l-oħra waslu fl-art f'Ġenazzaret u rabtu id-dgħajsa max-xatt. Niżlu mid-dgħajsa u n-nies minnu fiha għarfuh u marru jiġru ma' dawk l-inħawi kollha u bdew iġorru il-morda u fuq l-imtieraħ kull fejn kienu jisimgħu li kien qiegħed. Kull fejn kien jidħol fl-irħula li bliet u l-kampanja kienu jqiegħdu il-morda fil-pjazzett u jitolbuh iħallihom imissu mqartar fil-mantar u dawk kollha li kienu jmissuh kienu ifiequ. Il-kelma tal-mulej. Żewġ punti interessanti f'dan il-Vanġelu ta' dalgħodu. Il-Vanġelu jitkellem l-ewwel qabel kollox mill-ħeġġa vera tan-nies li tisma' lil Ġesu. Jgħidilna n-nies minnu fih kienu jfittxuh u kif għarfuh bdew jieħdulu l-morda. Kemm sabiħa li dan il-ġest nagħmluh aħna wkoll kull meta niġu f'dan is-santwarju. Aħna niġu hawnhekk biex niltaqgħu mal-mulej, biex nisimgħu il-kelma tiegħu. Ma kemm sabiħa li jien quddiem il-mulej ma nidirx waħdi, imma nġorr f'qalbi lil tant persuni morda li għandna fl-isptarijiet fid-djar tagħna. U nresquhom għand il-mulej, nresqu l-karba tagħhom lill-mulej biex il-mulej jifejjaqhom. U dan ngħaddi għat-tieni punt. U dawk li kienu jmissuh kienu ifiequ. Hawnhekk il-fejqan ma jirsejx milli tmiss lil Ġesu bidejk. Imma il-fejqan f'kull bniedem isir meta aħna immissu lil Ġesu bil-fidi tagħna. U min minna m'għandux bżonn ta' fejqan, aktar u aktar dak il-fejqan spiritwali. Għalhekk ejjew llum il-mulej nitolbuh għal ħutna il-morda, nitolbuh
biex ifejjaq lilna fil-mart spiritwali tagħna. Jew nrisqu t-talbiet fih dan il-mulej li ġi jżurna biex ifejjaq il-ġrieħi tagħna u nitolbuh u ngħidulu ġeddidna mulej fl-imħabba tiegħek. Ġeddidna mulej fl-imħabba tiegħek. Mulej il-mirakli tiegħek juru li inti ġejt biex tifdil id-dinja u tneħħi mill-qalb tal-bniedem kull ħażen. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun strument ta' salvazzjoni fost il-bnedmin kollha. Nitolbu ġeddidna mulej fl-imħabba tiegħek. Mulej inti bagħat lil-ibnek fid-dinja bħala ħabib attent għal bżonnijiet tal-oħrajn. Għamil li ma nkunu qatt indifferenti quddiem dawk ħutna li qegħdin ibatu. Nitolbuk mulej biex illum fit-tifkira tal-Papa San Pio IX, il-fundatur tad-Djoċesi tagħna, tagħti l-qawwa tiegħek liż-żgħażagħ tagħna biex b'ġenerożità huma jwieġbu għas-sejħat tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll jinġbarna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija. Għamel li tkun għajn ta' ħajja vera għalina u għati il-mistrieħ ta' dejjem lil-qaddej tiegħek Don Ġwan Mizzi. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej tagħmel mill-familji tagħna tempji ħajja tal-preżenza tiegħek. Ħatikber l-imħabba, il-maħfra u l-ħniena. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna, partikolarment id-dbatija, it-talb ta' ħutna l-morda li jinsabu fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. U Alla inti turina lilek innifsek fil-ħolqien b'mod l-aktar tal-aġeb fil-fidwa tagħna. Għamel li nilqgħu b'sentimenti ta' ratti l-ħajr id-doni tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, għamel li l-offerta li miċ-ċokon tagħna qegħdin nagħmlulek tkun toġbok u titla' quddiemek f'ġieħ il-Beatu il-Papa Pio IX u hekk issaffina
fil-ġisem u fil-ruħ bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, partikolarment fil-qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Ġwan Mizzi. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna,
biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. U Alla, Inti ridna nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħid tliet Ava Marijiet l-Omna Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.